Dan huwa żmien opportun biex skont il-Kostituzzjoni u l-liġi tax-xandir toħroġ direttiva li tirregola il-mod kif jitmexxew id-dibattiti bejn il-mexxejja politiċi. L-Awtorità tax-Xandir qalet li biex ħarġet b'dawn ir-regoli raċċin huma l-prattiċi adottati f'pajjiżi oħra bħar-Renju Unit u l-Istati Uniti. Preżentatur ta' programm għandu jara li l-programm ikun wieħed mexxej u li l-parteċipanti ikollhom trattament ugwali. L-Awtorità tax-Xandir tagħmilha ċara li mhuwiex ir-rwol tal-preżentatur li jgħaddi kummenti fuq l-interventi u r-risposti tal-mexxejja jew deputati mexxejja tal-partiti politiċi li jkunu qegħdin jieħdu sehem fid-dibattitu. Il-preżentatur jista' biss isaqsi dwar fatti li joħorġu mill-mistoqsijiet li jkun għamel u dan b'mod ekwu mal-parteċipanti. L-Awtorità tajt li l-preżentatur ma jistax jieħu sehem fid-diskussjoni imma għandu jagħmel il-mistoqsijiet u jmexxi il-programm b'mod ġust, imparzjali, fer u bilanċjat. Id-direttiva tajt li l-preżentatur għandu jara li l-programm jitmexxa bl-aktar mod ċivili, ma jħallix interruzzjonijiet bejn il-mexxejja u d-deputati mexxejja, filwaqt li juża kull ħila biex it-telespettaturi ikunu jistgħu jsegwu sew dak li jkun qed jingħad mill-kelliema. L-Awtorità tax-Xandir teżiġi li f'każ ta' televoting question fuq materja politika, l-istazzjon għandu l-obbligu li jxandar tabella li turi li dan mhux tħarriġ xjentifiku u li r-riżultat mhux neċessarjament jirrappreżenta l-opinjoni ġenerali. L-Awtorità tax-Xandir tajt li r-responsabilità biex jiġi żgurat trattament ugwali taqa' finalment fuq il-produttur, il-preżentatur u anki l-istazzjon. Bl-editur reġistrat tal-istazzjon għandu jassumi r-responsabilità ta' dak li jxandar.